fil ta' San Anton ġiet imnedija l fine Arts Auction li ssir kull sena bris il-Malta Community Chest Fund. Ix-xogħlijiet tal-arti li se jkunu eżebiti minn issa sal-24 ta' Novembru huma kollha donazzjonijiet minn artisti Maltin kif ukoll barranin. Fl-esebizzjoni hemm total ta' 75 biċċa xogħol li din is-sena ġew mażula minn bord indipendenti tal-Azla. Tul din it-tnedija l-President qalet li din is-sena kienet waħda rekord talbiet għall-lajnuna mill-Community Chest Fund u mistenni li s-sena għal-diħla se talba għal-madwar 10 miljon euro fajnuniet għal nies li kunu għedin jihdu kura għal-mart u għajnuniet għal, għal persuni oħra vulnerabli. Net News żar din l-esebizzjoni u tkellem mal artist Derek Mason li u wieħed mill-artisti li għamel donazzjoni tal-arti tiegħu. Staqsini għal fejn ħassib li għamel din id-donazzjoni għal dan l-irkant. I strongly believe that obviously helping the less fortunate is very important. Um, I've donated many other paintings to charity in the past. And it's something I strongly believe in that everybody should help those that are in need. Ix-xogħlijiet kollha tal-arti li jiġu rkantati se jkunu qegħdin esebiti salba 24 ta' Novembru bejn l-10 ta' filgħodu u s-sitta ta' filgħaxija. L-irkant imbagħad isir is-sibt 24 ta' Novembru bejn is-seba ta' filgħaxija u disa'.